Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Illum ġejna fiċ-ċimiterju ta' Witammiq, qegħdin il-Kalkara, għaw Kit, għaw Fabio. Illum għandna l-Nigna wkoll magħna. Ftit fuq dal-post, daċ-ċimiterju ta' Witammiq, għal-ħabta tal-1837 kien hemm il-kolera kienet tinfirex Malta, kien hemm xi anzjani ġodan il-forti illi kienu qed jimirdu u biex jippruvaw biex jieħdu prekawzjoni biex ma tkomplix tixteret il-marda, iddeċidew li joħorġuhom. Imma ġara appuntu eżatt il-kontra, ġrat straġi, għax xterdet ħafna din il-marda l-kolera, kien hemm xi fuq 800 anzjan illi mbagħad ħadu l-marda, bdew imutu u fi sforz ta' paniku bdew jitfnuhom falqa, appuntu fejn qegħdin bħalissa l-lejla, bdew jitfnuhom fl-ħalqa u jgħidu li anke kien hemm min indifen ħaj. Issa din rajta wkoll fuq hemm tabella aħna u deħlin mal-bib. Kienu ġabu ħabsin minn Sqallija biex jitfnuhom biex ma tkomplix tinfirex hawn Malta. Eżatt, jiġifieri pruvaw jagħmlu għal-ġid imma sfortunatament marret il-baħar. Storja vera traġika. Ħafna. Ħafna. Tal-biża. Dal-post anke hawn min jgħidu li għal grazzi, ġifieri kien hawn min ġie jitlob hawnhekk. Infatti jgħidlek kien hemm ħafna devozzjoni. Hemm miktub hemmhekk ma wara rajtix. snin bdew ikun hawn iktar devozzjoni, tant li mbagħad inbniet il-kappella wara. Hija dak naf. Ġifieri baqa' jġor ħafna n-nies baqgħu il-post baqa' xi ħaġa importanti għalihom ħafna. Pereżempju storja li rrakkuntaw li jiena fuq dan il-post. Kien hawn mara kienet ġiet mat-tifel, parkjat hemm barra. U kif daħlet fuq wieħed minn dawn il-bankijiet. Fil-għodija fil-għaxija? Fil-għaxija, Xejn nistaqsik. Fil-għaxija. U ilu dan jew riċenti? Ma nafx, ma naħseb li ilu tikka żgħira. Fuq wieħed minn dawn il-bankijiet jew dieħla, it-tifel kien għadu qed jipparkja. U fuq wieħed minn dawn il-bankijiet tajt il rat mara bil-qiegħda u ovvjament kif daħlet mhux ħanajt ħasdet imma kienet qalt li il-rajta stramba f'dan id-la mara weħeda tipo ġo ċimiterju da, fimt? U fil-fatt kif daħal it-tifel qaltlu għaw id-nies, qaltlu għedin jitolbu. Għalla x'nies, għalla x'inti tara? Qaltlu hemmhekk, qaltlu hemm dik il-mara, sadaq bib wieħed hawn. Meta ħarset lura ma kienitx qedem, tajt li kienet qiegħda bil-qiegħda fuq wieħed minn dawn il-bankijiet ma fuq l-imnaħa. Ma storja interessanti, speċi. Jiena l-ewwel darba li ġejt hawnhekk, intom ġejtu hawn? Nejna ġejt. Ġieli fl-Arkwati hawnhekk ġifieri għax short cuts minn daw. Hawnhekk għall-Smart City u hekk ġifieri mal-bqija qatt ma staqt lil hawn. Naqasi. Nejna ġejt kemm il-darba hawnhekk fil-fatt reċenti ġejt kelli workshop tal-fotografija ġibthom hawnhekk niftakar u għadna nilabu bil-light painting fuq il-kappella u fuq il-monument insomma. Konna ħafna nies, imma ovvjament ma rajna xejn. Illum naraw din l-investigazzjoni fejn ħadd wassalna, naraw kif tħanna l-ewwel ħaġa li għamilt bħalma nagħmel is-soltu. Illum Fabio ġab il-kejtometer tiegħu wkoll tiegħu personali.
U l-ħaġa li għamilna sweep jajna biex namlu naqra base reading tal-post. Sissa għadni ma rajtx anomaliji, ħanajtek. Għandi tri-field meter qiegħed hawnhekk li qed jaqra wkoll l-EMF. Għandi l-K2 meter tiegħi. Qudiem fuq it-tarax ta' kappella hemm ir-rempot, għanħallu hemmhekk għalissa għadu sissa mhux mixawl. U hawnhekk għandna l-flux 2. Illi ħan ixqalu iktar tard biex insaqsu dawk il-mistoqsijiet tas-soltu. Aħna nsejħu l-piramida. Illum mhux ħanużaw il-laser grid ta' hawnhekk ovvjament qegħdin fil-miftuħ. Naħseb illum dak huwa l-equipment bażikament illi ħanużaw. Il-rempot għal min ma jafx, bażikament hu jemitja l-EMF tiegħu. U mbagħad ikejjel it-changes fl-EMF tal-madwar ġifieri. Aħna hawnhekk qegħdin naħdmu dejjem bl-EMF. Ħlief il-piramida, il-piramida ma taħdimx bl-EMF. Il-piramida għandek proximity sensors, fil-fatt intuża aktar bħala response tool. Ġifieri aħna ħansaqsu l-mistoqsijiet u ovvjament skont il-bozza li imtix għalhekk il-ħamra jew il-ħadra iva jew le bażikament. U ovvjament ukoll ħaturik jekk resaq xi ħaġa viċin tagħha. Issa, jekk nersqu aħna wkoll ħaddoq bħalissa mitfija. Annalisa għandha il-thermal camera wkoll. Jekk naraw xi ħaġa bħal ta' predator. Saħud li X-ray biha. Mela, nibdew l-investigazzjoni tagħna. Ħammon nixgħal ir-rempot mela. Ejja Nina. All right, mela. Ir-rempot qed jaħdem. X'jiġi dak il-kes għax ħaġa li ħidoq? Dak għas-saċċu u kif bdejt ngħid l-ewwel u jemetja l-EMF tiegħu. Issa jekk jara kambjamenti fl-atmosfera ġifieri fil-madwar, kif taqbad tersaq leħ u ħajdoq. U aktar ma tersaq viċin u aktar ma l-EMF tkun qawwija, aktar ma jkun hemm changes. Ovvjament ħajqbad idoq u jiexal. Għandna l-speaker mixawlu ukoll. Ħalli nixalu lep il-ghost tube. Ħalli ovvjament jibda nużaw dak il-random words. Ma nafx hekk qed niġġennen. Ġara. Ma dik ix-xemma kienet mitfija. Xalet issa. Le, naħseb Mixawla kienet. Mixawla kienet. Mela, illum ħanixala full sensitivity. Ġifieri jekk nersqu viċin tagħha ħataqbadna. Ħantuha ċans tikkalibra. Nittestjawha wkoll. Qabdet il-mirko fil-fatt tara. Issa jekk qiegħda sensittiva ħafna fil-każ nirranġaħħa. Qiegħda sensittiva ħafna. Eżatt. Nirranġawha naqra mela. Ħanixgħal l-application minn issa. Sorry, mhux fuq dal-mobile, mobile ieħor. All right, daqqiegħed listening, ħanitfgħu fejn il-basket, ħalli laqqas ikun f'idejja. Suppost volume qiegħed full. Diet timmarka l-law, aħbeġ. Tinħasdux għax Diet timmarka l-piramida. Aha, mela, rempot mixawl, piramida mixawla, K2 meters. Hawnhekk għandna it-tri-field ħanerġa' nixgħalu għax dana u għandna radiation meter ukoll. Nibdew naraw naqra hekk jiġri xi ħaġa. Mela, naraw kien anqlu xi respons. Naħseb taqbad il-mirko. Le, all right. Jina PK meter tiegħi jitla ftit. Anki jienet jitla. Ġifieri qegħdin naqblu s'issa. U Nina timmarka wkoll. Nina timmarka wkoll. ġara. Għalli li sabiħa.
Ġara nejna, xem. Nina lemħet xi ħaġa. Nispera mhux xi ġurdien. Jo għattu jista' jkun għax kien waqt ħates l-ewwel. Il-pikejmita stenna Rabjat, ġifiri rabjat. Ara tim marka. Anke tiegħi. Mela ħanibdew il-ritwal tas-soltu. Aħna qegħdin hawnhekk jekk hawn xi entità jew xi entitajiet jixtiequ jikkomunikaw magħna, tuna naqra ta' sinjal. Għandna l-apparat, aw ħafna apparat. Da tiġa beda jiġal. Nka tiegħi. Ara. Flimkien iju, l-istess sara. Flimkien eżatt. Jekk hawn xi entitajiet li jixtiequ jikkomunikaw magħna, ituna sinjal. Għandek il-piramida, għandek ir-rempot, jgħat fuq it-tarax ta' kappella, jekk tersaq viċin tiegħu jixalu jdoq. Il-piramida fuq ix-xelluk għandek iva, fuq il-lemin għandek il-le, jekk tersaq viċin tagħha tkun qed tirrispondina iva jew le. Hawn xi ħaġa hawnhekk? Hawn xi preżenzi madwarna? Kejtometer qed jixalli aħmar. Jispajkjera. Nejli baru. Għadu ma spajkjax darba da. Mela, all right. Le. Le qed jgħid. Jew jitfaxxellu wkoll. Le xiex. Biex irrispondejtna sinjalli hawn xi ħaġa. Kejtometer qed jixal. Għandek gost bil-preżenza tagħna? Da jixal qiegħed. Spajkja ta' veru tiegħi jara. Tiegħi spajkja fuq l-ewwel. Tixtieq tikkomunika magħna? Jekk iva jersaq lejn il-piramida. Tista' tgħidilna xi preżenza inti? Jekk inti xi ruħ ta' xi ħadd li qiegħed mitfun hawnhekk? Iva jew le? Jew jekk inti xi ħaġa differenti? Turina li qiegħdin hawn? Fabio saqsikom mistoqsija. Tibqa' jgħidilna le, tarġa' tixal aħmar. Le xiex imma li ma ħadd jew inkella li intom mintom xerwieħ ta' xi ħadd mitfunaw. Tridna nibqgħu jew nitilqu. Jekk tridna nibqgħu ixal il-bozza l-ħadra. Jekk tridna nitilqu ixal il-bozza l-ħamra. Kelmi xewla. Ija, ghost ju badu ma għax kelma. Ma għax kelma. Xejn is-sara. Le qasjen. Ma l-ewwel spajk jew flimkien. Flimkien, jidher xi ħaġa. Se taf x'nagħmel għandi. Issa raġat jispajkjera. Spajkja. Op, mal-ewwel. Ġajna. Mela, x'qed tipprova tgħidilna? Jekk qed tipprova tikkomunika magħna hemm ir-rempot fuq it-tarax tal-kappella. Ixalunna u doqqu. M'hemm ħadd viċin? Jekk iddoqqunna turina li hemm xi ħaġa. Għandi hemm ieħor jiena.
Fuq il-mobile, tal-li jista' jkun. Tajjeb, Għazgur żommu konna backup. tlieta issa. Żommu backup. Diġà titella ftit, taġi, ma naqriet. Ma dawk huma normal ranges ta' Eżatt. Fil-fadda xejn għalissa. li anke da. Ma l-ewwel eżatt malli beda jitlatija, ku jitlatija, jippop il-piramida. Però it-Trifield ma daqx darba sissa. Jena lekk nħobb kolli replication tagħhom fim biex nara li dak li qed jurini dan vera jiġri. Sissa dek ma tajtniex risposta ċara. Tina respons ċar. U għajdinna jekk hawn xi ħaġa hawnhekk ħalli nibdew il-komunikazzjoni. Anke tiegħi. Flimkien ara ħedin jixalu. Jekk trid tista' tuża wkoll ir-random words generator biex tgħidilna xi kliem minnu. Sissa du ma tkellimx darba. Tista' torina illi hawn xi ħaġa u tgħidilna xi kliem. All right, tajjeb. Iva. Ġifri f'kelma waħda tgħidilna li hawn xi ħaġa. Mela, ħanarġa' nsaqsik. Inti bħala di l-entità, jekk vera u xi ħaġa hawnhekk, jispajk jerġa'. Di l-entità li għandna hawnhekk jekk vera sakemm mhux anomalija tal-equipment. Inti entità tajba jew entità ħażina. Inti x'inti r-ruħ ta' xi ħadd mejjed illi qiegħed mitfunaw jew inkella dak li aħna nsejħulu trickster entity, demon, u rina x'inti għajdinna naqra. Dat jispajk jaħmar raħ. Tiegħi xejn tassa. Jispajk jassa. Leb xejn. Leb xej, sissa Tiegħek da tiela. Hopp il-aħmar tiegħi. Dabla linja tinsewx dal-mobile ġifieri. Tal-aħmar tiegħi ta' Anke tiegħi ta' jispajkja. ta' xejn. Trid tikkomunika magħna, iva jew le? Tina sinjal, għamel ħoss. Għamlinna ħoss. Irridu nisimgħu jew taħbita. Għandek enerġija u saħħa biżżejjed biex tittina sinjal ċar. Dat jispajkja għall-ostja qed jela. Leb xejn. Nele dat jispajkja. Jiena para. L-ewwel tal-aħmar kollu, ġifieri. Deġejt fid-dubju jekkux max sissa xejn, ma għax nofs ta' kelma. U biex jew tajjeb ġifieri. Mela. Żgur. Se jitkellem u jitħax għatajtina. Hawnhekk saru troġitajiet ta' bil-pasta biex tiġi tgħid il-bniedem titfnu ħaj. Żgur. Ġieħ kemm hemm taf, il-blakku għax mhux kura li hawnhekk. Għarax disperazzjoni. Consciousness. Ok. Għalenna l-ewwel kelma. Consciousness. Tajjeb, all right, mela. Trid tibda tikkomunika magħna? Kom Uża l-istess apparat. First. X'inhu first? Satisfying. Għazza. Fiċin. Meta jdoq hekk, ġifieri li resqet xi ħaġa fiċina Ġin tiegħu. ħafna. U naħal ora mhux fejt il-mobile jena. Mela, issa rridek tixalli dak il-biċċa apparat li hemm fuq it-taraġġ tal-kappella. Axe. I'm below. Below. I'm below. Jgħataw taħt ġifieri, Xovja. għajdin iva jew le.
uża l-piramida x'all-ħadra iva. U aħmar le. You're below. Below fej. Spjeganna naqra. Għaliex qiegħed below, għaliex qiegħed taħt. Iva. Iva. Ġifieri qiegħed hawn taħt inti, qiegħed mitfun hawn taħt. Għajdin iva jew le. Dat jispajkja. Inti wieħed minn dawk in-nies illi sfortunatament int fint ħaj jew mit bil-kolera. Iva. No energy. No energy. Orrejt, ma lissa labdejna l-komunikazzjoni u għetturina li qiegħataw. She won't leave. Min? Min ma jridx jitlaq? Mux jiena u l-problema. She won't leave. Mux fejda bil-qeda. Watch us. Where? Where are you? Għaxa tinħares lejkom. Kellimna naqra wajdinna fej qiegħed ħalli niġu fuq il-post eżatt. Tista' tini direzzjoni ta' fej qiegħed? Ma nafx hekk qed niġġennen, imma tinħoss il-bard f'daqqa waħda. Normali. Tħoss il-bard inti? Kon għara ta' avukat ta' xetan. Se jiena m'iniex wadda nħoss il-bard. Ej, Amerika jistajkom. Mela, spjeganna naqra fejn nistgħu niġu viċin fejn qiegħed inti. Tista' tgħidilna fejn qiegħed? Ħanersqu viċin? Give us a clue where you're located. Inti ruħ mhux mistrieħa ġifieri? Closer. All right, closer għalenna. Closer fejn? Ħanaqbad nimxi jien. Tin id-direzzjoni ta' fejn għandi nimxi. U ixall il-kejtu meter dal-apparat l-għandi fidi. Yeah. Jistajkun Mux jien, ma il-marka żgur mhux ħajqbad lejli. Cursed. Cursed. All right. Mela. Jien miexi n-naħa ta' fejna u das-salib. Kejtu meter qed jispajkja ħafna hawnhekk, Fabio. Għana ġijem. Illum ħanpoġġilek challenge żgħira. Inti taf li jiena ma nibżax daqshekk easy. Qed tiddoq xi ħaġa. Il-ħadra dik kienet. Mela taf li jiena ma nibżax daqshekk easy. Irridek tbeżżani. Il-lejla jekk hemm bżonn ma norqodx. Irridek tbeżżani, rrid nara xi ħaġa. Irridek taħsadni. Qed impoġġilek din iċ-challenge. Kurzitax qed tgħid. Kurzitax Balla qed qiegħda. tgħid. Xettajt Annalisa, minn hemm ma bdejniex nifhmuha. Ħafna affarijiet. Give it back. Give it back qalet. Dik fimta sewwa fimta mela. Corrupt. Corrupt. Ġifier inti corrupted spirit? It's cold. Aha, vera. Qed inħossu. Kejtu meter tal-bliħ issa f'daqqa waħda. Qed ikolli ħafna spikes. U vera kesaħ għax dan araħ. Tappan. Tappan.
Mela rridek tikkomunika magħna ċar u aħjar. U x'għatlek? Għatlek irridek tbeżżani x'nagħmel? Neil. Neil. I Neil to no one, sorry. Make us Neil. Come on. Jekk hemm bżonn għawwiġni inti. Make us Neil. Xi trid iġifieri minn għandna? Spjegali naqra. Continue. Inkompli? Għajli xi trid minn għandi. Kejtu meter faqqa u anke jien. Kważi aħmar ta' reġa. Anke jien. It's not for you. Mela l-min? Is it for me? Tittej ċaġa lili? Jista' jkun li jinsett imma warajja ħin kollu għaw tfaqqih. Mhux għal Fabio, għalija. Leave me alone. Tridna netelqu ġifieri. Iva, stjamel l-ewwel. U jekk ngħidlek li ma netelqux u nibqgħu hawnhekk. Not exactly. Qed indejquk? Unquestionably. Tajjeb. Aw ħanibqalek. Tajjeb. Jien naf li inti mhux ruħ ta' xi ħadd mejjed. Bija mhux ħadet I ngħidlek. told him. Bija mhux ħadet ngħidlek. He told me. Istja di tajba kienet. Di qalet żewġ affarijiet opposti wara xulxin. Notajta Mirko di? Xtina il-kelba. All right. Qed tinnota ħaġa oħra. Not exactly. Kif titkellem? Ma li Il-piramida? titkellem ma tiċċaqla il-piramida ġifieri xi ħaġa hemm. Connection. Dan ħin kollu. Anki jien da- Kważi da- aħmar daw ġifieri. Burst se tikolli jekk spikes. Mhux jitla kollu jibqa'. Le qasir mhux qed jibqa' jispike jew jinżel. Mela issa taf xirrit minn għandek jien. Irdek tmur li fuq it-tarax tal-kappella. Tista' tmur li fuq it-tarax tal-kappella? Għax kien daħos. Ara ma taqax fiċċin. Le, I ora. want one. Ma rridx tħolli l-piramida. Correct. Irrid narak. Irrid nara xi ħaġa. Tittorini xi ħaġa. Irrid nisma' taħbit dak Let me. il-bib. Dak il-bib jinstabat taħbit fuq il-bib tal-kappella. U rridek tixal dak l-apparat li għandi fuq l-adba tal-kappella. Jew m'intix kapaċi. Bring it to me. Xiex? Titni ġeħdej il-kappella jiena? Għajli Iva, uża l-piramida, u għajli Iva. Tridni niġi? Fejn il-kappella? Inti l-istess entità li komunikajna magħha. Soldier. Soldier. L-istess entità li komunikajna magħha fl-aħħar żewġ ghost hunts, għax hemm nies qed jistaqsuni u anki jien għandi s-suspett illi int l-istess ħaġa. Għajli Iva jew le.
Waqaf kollox daqqa waħda. Royal. Jien xejn. Inti markalek li l-kara. Ija kultant jaqbad jispajk jana naqra. Hop, naqra reġa. Ara. Mela, għana ġan I saqsi. want you to go. Hotel. Hotel? California. Tajjeb. Tridni niġi fuq it-taraċ ta' kappella għajliva jew le u warini sinjal fuq ir-rempot, fuq dak l-apparat illi hemm fuq it-taraċ. Għadha ma daqqix darba. Please listen. Qed nisimak. Ġieli daqqet Kate, il-rempod, il-qaħbeċ da. Aħbeċ meta konna ġo dik id-dar. Da. Meta konna ġo dik id-dar, ir-rempot ġo taraċ tal-bliħ. Għas waqfet. Krem xie apparition fija dak it-taraċu. Ejja. Jiet ħdejja. Ejx għal dal-apparat li għanna unnek dej il-knisja. Ejx għal dal-apparat ta' ħdejja. Għawnek ma tanċu kunaw readings ta' ma ta' nersqu l-law. Jena kif nersaqlaw. L-emġew, mbatux. L-emġew. Araħfa. L-ewel kif ersaqtlaw. Spajkja kollu aħmar. Up, reġajin. Ankien. Sal-aħmar. Ma nafx qalet I want you xi ħaġa. X'qalet? I'm not sure how, all right. Mela, I'm walking. mixjien. Issa jiena irridek. Etta raħda l-apparat hawnhekk qudiem il-kappella. Minix ħanarsaq viċin tiegħu ħalli ma nitriggerjaħx. Irridek tixalli dal-apparat ta' quddiemi. X'qalet? This is strange. Strange. Weak. Week. Smanina. Nina ma waqfitx. Nina. Tħoss xi ħaġa. Xettara, Nina. Law it-teponta. Ma fik, fik Mirko, okay. Ħabba Mirko. Nina, Can xġara? I try? Mela, mur. Emmadu. Mur xalunna. Għajna jlek x'namlu. Inti jattinna biex nitilqolim. To your left. To my left. Hawnhekk. Inti jattinna. Illi ma tridniex hawnhekk, tridna nitilqu. Għajna jlek x'namlu. Mur xalli dak l-apparat ta' fuq it-taraċ. U naqbad inżarma issa u nitilqolim. Tamilili? Ma mux minħabba fik ta' tibki. Le, mux għal-Mirko t-tikbiet, tara xi ħaġa hemmhekk. Fej. Mux minħabba fik qed tibki l-kelba. Għax qed timmissjak hawn għax trid tiġi ħdejk. Fej tajdinna Nina, mmorru aħna. Ximkien law it-temmarka. Ejja ħanara, Nina, stenna xa taqlibni. Nina, ħataqlibni. Lallu. Nina. Down there. Down there, għallek? Down there, hawnhekk. Nina. Mela Nina, xettara Nina. Ta' mdaħiex waħda ta' Le, ma tmux tidħol hemm ġewta. għaxek titħol hemm ma toħroġiex. Understand. Mela rritna niġu hawnhekk, ġifieri. Għandi torċi. Anke jien hawnhekk. Rritna niġu hawnhekk, all right. Issa. X'iktar? Xi tittorina hawnhekk? X'ettori? Demon. Cursed. Demon cursed. Demon? Demon cursed. Okay. Curse. Curse. Tiġa għalet għatlet darbi. Demon curse u curse. Għalet. Li suppost random mux tejdom la koraġu l-xilu ġek. Mela, tista tajli supposta din naraw hawnhekk.
X'suppost hawn hawnhekk? Brandon. Brandon? Random naħseb. Tajt ismiet ta' kultant. Vera, Isni rajt. Brandon fintaw ma nafx. Aħna darba qalet Marta. Alla. Mela jtet il-Brandon. Tajja, Brandon. Għada ngħidlek mela. Nibatlek. She will touch you. Min? Suffering. Suffering? Spjeganna naqra. X'suppost qed nara hawnhekk jiena. Good point. Suppost qegħdin naraw għalfejn ġibna hawnhekk. Jien irridek, jew tħabbat li mal-bib tal-kappella. Irrid nisma' t-taħbit mal-bib tal-kappella. There. Stja. X'qalet Annalise? Minix ċerta issa. Iċċekkja fuq l-iskrin fuq il-mobile. Fej, Fuq il-mobile hemmhekk. Dak il-kelma miktuba. maduf, għaw. Bang. Mawx kelma ta' Brandon. Ma dik il-labed għan barra. Ta' dawk li jerqu. Xajna nċekjaw xie Mawx semijiet. kelma, ma. Għawara fejn. Għalleċ li. Not all of us. Le, ma ma kienet ċemta. I live here. I live here. All right, I told him. Raġat, I told him. T-ċekjana li. Nista' niċċekkja tax qalet l-ewwel. Għax jiena tlabtek. Tħabbat fuq il-bib tal-kappella. Irrid nisma' t-taħbit fuq il-bib tal-kappella. Sometimes. Piramida l-lum. Il-programma Right, eh? t-esplodi. Irrid nisma' t-taħbit fuq il-bib tal-kappella. Viċin kien għaddi. Biex għamlet hekk. Viċin. Il-ħoss kienet. doppju Ejja, jisu. ejja. Għax di iktar ma tersaq viċin. Ok. Ok, ok. Da x'kien? Analiz barra. Analiz Analiz barra. naħseb. Ġara l-analiz. Ċekkja l-ismijiet. Għattra ċekja l-ismet tal-labda, ċekja l-isem Brandon, tkun shocking, u. Indeed. Qablet. Shocking miegħek. indeed. This is strange. I was hurting. Vera nixtieqek. Idiotic. Aħjera lik. Nixtieqek tħabbat mal-bib tal-kappella, rrid nisma' t-taħbit. Ma dak il-bib. Insieħ l-equipment kollu. Very much. Tini taħbita mal-bib tal-kappella. Guilty. Rridek tħabbat li mal-bib tal-kappella. Jew inkellem dak il-bib araħ. Tieħt isbita tajba, aħsadna. Dumb. Dan, I can't talk. Dam. orajt, mela tkellem. Ukoll, Med, naf. maħruq għalik. Maħruq għalik. Jiena nħobb nippuxja, ġifieri. I can hear you. Naf, Ok, nafu, hop. Naħseb Mirkosta. naħseb Mirkoj. Heaven. Give us a sign, ejja. Give us a sign. Accident. Jien ġatlek xirrit. Taħbita mal-bib tal-kappella. Tini dik it-taħbita. Nkun kontent u nitlaqlem. Ma tridx?
M'għandekx enerġija biżżejjed biex tagħmilha dil-biċċa xogħol. Inkellem l-apparat fuq it-taraġġ u rridek tersaq viġin tiegħu. Irridek tersaq, Next to me. all right, irridek tersaq lejn l-apparat. You don't understand. M'hemmx nifhem. Ersaq lej il-bib tal-kappella. Nersaq. Ersaq lej il-bib tal-kappella. U jimmarka l-apparat. Mela. Ħanersaq jiena. Irrid nisma' dan il-bieb iħabbat. Ma xaddejt minna u jistekon xaddejna Move minna? quickly. Ok. Ejja. Kulli qaltlek. Mela ejja. Tini dit taħbita, ħanet il-qulem. Ir-rempot xej. Ħan iċċekja għax Għax tiġi f'dubju. ġejt fid-dubju. It's cold. Ejwa, ha, jaħdem qiegħed. Bedroom. X'għal-bedroom? Bedroom. Aħjar, nasib għanna saħħi biex immorru noqdu. Bloody. Ġieli ma jmarka xejn l-sound. Dan għaw l-speaker. Ejwa. Meta konna fej konna hemmhekk. Madoneo, White Why is Rocks. she here? White Rocks. White Jiena Rocks. naħseb ma Ma jiena tkellem l-problema. xejn f'għamna sija u nofs. Immuta. Daqqa waħda tellerita. Għax u veru jkun random ta' Mela dak. Imma- Random words generator u Hurtful. għandu għal kelb. all right. Hurtful. Imma li ma jdoq xejn għadda jdoq xraħt kif. Brian. Brian, Ma nafx kux qed niġġennen imma rajt dawl ġo ħġieġ. Qed jirrifletti għax jiena qabattu bil-kamera l-ewwel bdejt Għat niċċekja. jirrifletti alright. ta' jirrifletti. Foolish. Abused. Lallu. Min kollox qed tgħidilna di, jew jgħidilna insomma. I'm close. Close? Ok. Alright, melek inti qiegħed close. Issa rridek tmur fuq dak it-taraġġ u doqenna dak l-apparat ejja. Jekk inti qiegħed close, hawnhekk ara. Hawnhekk, fuq dan. Ejja. Jekk m'intix kapaċi tħabbat mal-bieb, għax jekk tħabbat li mal-bieb, nista' naqbad u nżarma u nitilqu lem. Għax dik hija prova ċara u. X'qalet aħmar. No qalet. Ma tridx tħabbat mal-bieb għaliex. Jista' jkun m'hemmx enerġija biżżejjed għax minnu qed no enerġija ta' Ejja, dejjem nitkellmu fuq kliem random mhux hekk. għax lek jessar. Analisa ra ma tagħmillix hekk għax jekk hemm Ġordien. imma mhux tħaxwix. Le, Kieku ratu l-kelma. mex ħosset tisma'. Issa smajtu l-kanċell issa. Isu ġebel eħe. Mela, imma bax ħafna. Bl-istorbju. Il-kanċell da. Ejwa l-kanċell. Isu Isu zaqzaq. isu faqqa l-ferrol. Ħoss bax ħafna li jagħmelek. U jimxi. Imma vera bax. Definitely. Jekk ma tgħaddix karozza. Il-bahar ta' Ejwa ta. il-bahar. Il-baħar. Le, ma naħsibx li l-baħar ta' għawet nisimgħu. Munġa. Smajtu? Smajtu? Ejja, tini. Isimaw. Qalba la karozzi, issa kollha jgħaddu. Spera ma' xi Ġordien. Up here.
Ħossu x'ħossu. Isimu. Iwa. You. Vera, smajtu darbtej. Tinta raħ bit-termel. Ma naħsibx Ġurdin kif il-ħoss li qed jagħmel. Min nara xej fuq it-termel. Tara xiexar. Min nara xej fuq it-termel. Ħoss ta' Ġurdin ġeneralment mhux hekk ikun. Le, fuq it-termel ma' xej. Waħda tinħossni naqra uneasy. Redeemed. Tinħossni naqra uneasy. Isom palpitations hekk. Le, I see you. uneasy, jekk isu anxiety, isu ħajġri xi ħaġa issa. Dangerous. Ma feċċa stra titkellem. Għax għana uħilna l-law veru ta' Kate. Wed. Maluq, katnazz. Xi marka l-piramida stra memħat li jazgur issa. I'm weak. I'm weak għatlek. Għal-piramida. Għaw xi ħaġa. Xieġi għalek Kate? Le, xej. Just hekk, uneasiness. Uneasiness. So bħal meta anxiety. Ir-rempot ma daqqiġ darba. Imma l-piramida esplodiet ta' Il-piramida l-lum rekord. Skużawni imma ħajkolli nixal sigarett, għax qed inħossni jekk naqra. Qed idoqda. Qed idoqdak? Da. It-Trifield? Ostja, l-ewwel darba. Mela spajkja li IMF. What do you want? Temperatura niżlet, minn 19 14.6. L-għallu tinħass bżax. Tinħass. Issa laqta ħalqa. Tfejnila l-application. Issek tikkomunika magħna għandha r-rempot u hemm dak il-bieb. Jiena dak il-bieb irid nisma' jinstabat. Diffiċli, ha? Diffiċli Jiena ma. naħseb li jekk hawn xi entità u waħda mill-klimat random il-piramida tad-dejja. Waħda mill-klimat random li bdiet tgħid I don't have the energy, I don't have the strength, xi ħaġa hekk. I'm weak. I'm ill, kollox Eżatt. Se jkun m'għandux dik l-enerġija biex jagħmel taħbita, ma nafx. Jiena naraw. Insomma. Għallek li għarax. Mela Fab, inti reċenti bat li voice message u bellaħtni naqra. U jiena meta nisma' stejjer bħal daw minn għandek. Tajli jekk tismaħħu minn għand ħaddieħor ma temnux, mhux għax ma nemnux, imma minn għandek nisma' naf kemm inti bnedem xettik u naf kif inti. Allora isek meta nisma' xi ħaġa bħal di minn għandek u ġratlek reċenti issa. Nemlek. Rakkontanna naqra ġara eżatt.
Eżatt, mela, ovvjament minn nisegwi dal-podcast u forsi ġenerali taf li dejjem xaqleb lej bħal Mirko jena. Iktar xettiku mill-li nemmen, pero dejjem ħalli dik il-question mark. Taf inti li dak li jkun jiena ma mmerjaħx, għax hu jkun jaf xirax, ħass, x'esperjenza, sewwa. U dan, insomma, bażikament biex ma ntawallekx. Bleżat ħajlkom bid-dates, bil-ħinijiet u b'kollox. Mor naraw The Mummy, il-film ġdid, il-cinema. U għara tfajla Monik għat li mxin jihdu ġiġ pastizzi mir-Rabat. Emmek ma jalaqqat. U morna emmek għadna l-pastizzi. U jissu xissijaw nofsta fil-ħodu, badna triqtana nizli l-lura. Nizla ta' saqqajja u għadni niftakar bil-mużika b'kollox kienu għaddej fuq il-radio, kien diska tal-Queen għaddejja. U bdiet tgħid li Monik għalt li isma' li għak tiftakar għalt li kienaw siġra forma ta' kurċifiss u nerma trid tħares hekk barra mit-tieqa in-naħa tagħha biex tarax dal-kurċifiss. Kif tisimaw Il-baħar. Taf dik ir-rima tal-vapur. Dak għadda l-vapur u r-rima tiegħu. Naħseb. Mela, tħabbat ir-rima. Insomma, biex ma ntawallekx. Tgħid li bdiet tħares in-naħa tal-passiġġier il-barra hekk u tgħid li fuq dik siġra forma ta' kurċifiss jiena tinsu hekk. U f'daqqa għad naraw tiela bil-kontra. It-tela tas-saqqajja, sewwa. Eżatt f'hemm sala tat-tiġijiet. Sewwa. U beda jtebteb il-brajt u hekk qed tiraddax il-maddoffi għandu jisu fidil. Qed ixel il-brajt ġew iċċi għal xejn kollha mexjin in-naħa tagħna u naħa tiegħu. Hemm minnhom naraw Dell. ċar kristall rajtu jiena. Iswed pitch black, ġifieri pitch black bla features ta' xejn, però kull ma rajt rajt is-saqajn qudiem il-fanal jagħmlu hekk. Rajt hekk żewġ passi qudiem il-fanal. Torso u l-isfel għatli. Eżatt, mit-torso u l-isfel. Miexi qudiem il-fanali tal-karozza, xinqabes il-fanali ma der xejn iktar. Sparixxa kompletament. Ma qasamx għan-naħa l-oħra. Xejn, basically dar-raġel. Daw raħ żgur. Dar-raġel waqaflu biex jaqsam. U probabbli da raħ forsi forma aktar ċara ta' bniedem iktar mill rajna aħna. Jiena rajtu Monik rat l-istess u jisu li kien kont waħdi kit, kont ngħidlek u le. Ma nibqa' għaddej, ma mbagħad qalt li isma' qalt li inti rajt li rajt jiena. Qed għax rajt. Għalli rajt jisu Dell jaqsam. Qed anka jiena. Qed ma mhux Dell just a shadow, par saqajn għaddew qudiem il-fanali. U sparixxew eżatt fejn tispiċċa l-karozza f'nofs ta' triq ma komplewx jaqsmu triq. Daw il-par kien miexi n-naħa l-oħra tat-trafik jew n-naħa tiegħek. Le, n-naħa l-oħra jiena nieżel, okej, il-karozza l-oħra tiela u li ħareġ minn ġo s-siġar, Dell ħareġ minn ġo s-siġar, għadda qudiem il-karozza u sparixxa. Jiena in the meantime kont infixket nara x-xufier tiela bil-karozza u ngħidlek issa ma rajtx minn kien fil-karozza. U biex inkun 100% ma jina rajtu jisparixxi. Ġifieri da Dell rajtu jisparixxi. It-tawal tfaċċata kien hemm jisu 4-5 karozzi pparkjati, in-naħa l-oħra tas-sala, qed forsi hemm xi ħadd tela fil-karozza, ma karozzi kienu vojta. Meta kienet il-ġurnata, Fabio? Ara ħanibqa' niftakarha żgur għax jumej qabel birthday tiegħi kien. 18 ta' April 2026. Reċenti da. Sewwa qed nikdeb għax mhux 18, 19 għax kienu sija u nofs ta' filgħodu. Allura kienet qalbet il-ġurnata ta' wara kien qaleb il-ħadd. Sewwa? Qed insaqsik ta' fala għax issa nixtieq nagħmel appell hemm barra forsi jekk dik il-persuna li qed jgħid Fabio li waqafet u xalet dak il-brajt u qed tisma' u qed tara dal-podcast u forsi jixtieq jikkuntattjana. Nixtiequ nisimgħu l-istorja ġifier ħalli aħna jkollna mux konfermax minix nemmen il-Fabio, ma l-inqas forsi jekk raxi dettall li Fabio mar nexxru xi Perspettiva oħra u minnaħa l-oħra. Eżatt, konna minn angolu differenti. Jekk raħx ukoll bħala forma ta' bniedem. Għax inti Aħna rajt- rajnih Dell. Jienu Monik rajnih Dell. Da forsi raħ forma ta' bniedem. Għax da waqaflu biex jaqsam, ġifieri, u naħseb jiena minn kien bdejt tibtiblu brajt tipo, ent minn hawn qed taqsam dal-ħin,
Għalek xellu l-brajt, u għalek bdejna rħiċ l-brajt ġo iċċija xejb xejtni, da fejti xellu. Żgur għalfejn jixalu. Jiet fuq is-sajt tiegħi miex normali, u da. U bat naraw da d-del, da żgur raħ jaqsam dak il-ħin u nħasat. Ġifieri, Jekk xi ħadd raħ daddel jew di xi ħaġa jidilha li trid. Batenna private message, m'hemmx għalfejn ġifieri tiġi fuq il-podcast jekk ma tixtieqx. Ma batenna private message jew voice message whatever. Ma tix tgħidilna minn inti mhix problema. L-importanti li jkollna ħanajt tipo l-verżjoni tiegħek ta' xrajt. Għax hija storja captivating ħafna jiena kif għattieli ġifieri dikinhar tipo bellaħtni mbagħad nismaħħa minn għandek. Fimt? ħankun onest, kieku għalli li ħadd ieħor ma kontx nemmnu. L-iktar ħaġa forsi plawsibbli li mhijiex hekk ta' Kelb. li qasmet persuna u daħlet f'dil karozza bdiet tixel il-brajt u daħlet lu fuq is-sitta wara. Imma aħna del rajna jisparixxi, ja? Aħna rajna del jisparixxi, mhux persuna. Aqqas nista' ngħidlek li figura umana kompluta. Kompluta, għax inti Ġifieri, it-torżaw issa isfel. għajnek jisu ħanejlek eżem miż-żokra l-isfel. Rajtek, issa għajn jagħmlu hekk quddiem il-fanali. Hemm ħafna filmati YouTube ta' din il-ġbija li tissemmi. Shadow people, forsi. Shadow person, jgħidulhom shadow person. Shadow persons. Però hemm ħafna stejjer ta' saqaj jimxu weħedhom. Ġifieri rajt ħafna videos, hemm video popolarissimu ġifieri, mhux shadow iktar abjad. Qisu hekk tara. Però daw mit-torso l-isfel, però kienu twal. Issa hekk tara. Ir-reklam ta' Twix. All right. Tiftakru l-reklam ta' Twix? Mela. Meta kienu jagħmlu jimxu hekk. Ta' issa hekk tara. Tnejn Twix mixjin wara xulxin bi-slow motion. Dan video fuq YouTube ġieri. Jien darba rajt wieħed u ma nista' nsibu xejn dal-video, veru kien interessanti. Kamra xi salot whatever, hemm parent, il-missier minn għalija u toddler mal-art, qed jilgħab miegħu. Hemm minnhom minn ġol kamra minn wara l-baby jgħaddu parsa għajn jiġru hekk, qisu xi ħadd jogging, u t-tifel daw rasu jħares lejh da, imma deru trasparenti mhumiex solid. It-tifel daw wiċċ jħares lejh ta'. Reċenti rajt video interessantissimu ħafna. Dar għandhom ring kamera ġol-dar, ġol-salott. U tara dil-figura d-dejja tiġri. Mhux mit-torso, ħanajdu mit-ċest l-isfel. Għaddejja tiġri. Taħbat mal-ħajt. Ikun hemm inkwatru mal-ħajt jiċċaqlaq. Estra. Toħroġ minn ġobieb, ġida daħlet ġo Kien hemm ħajt. disturbance. Ija, kien hemm disturbance. Toħroġ minn ġobieb di shadow person jew xini. U tara l-kelb jitlaq jiġri. Jgħat fuq YouTube ukoll dal-video, interessanti ħafna, kux fake ma nafx. Tittoda attenta xillum taf kemm hawn fake, sinhom iġibuk f'dubju. Mbagħad illumu bil-AI u hekk. X'derilkom allura mill-lejla? L-affarijiet li ġraw affarijiet. Jiena għalija ta' skemm smajt daq ta' strumenti u apparat u li affaxxinatni li kiet kellu l-PK meter tiegħu jien kelli tiegħi u bdejna naqblu ġifieri meta jiexelu fl-imkien u kiena ġili għamilt Coast Hunts amateur immens għal-rasi, ġifieri, imma number one kien veru professional ħadd pjaċir, onestament. U l-fatt nerġa' ngħidlek li l-apparati bdew jaqblu ċertu, anka l-piramida per eżempju li tagħmel ċertu feedback ma waqfitx, anka ġifieri ħana nitkellmu issa inkredibbli, ġifieri. U l-notajt ukoll li l-application il-randomware generator u l-piramida kultant dew jaqblu. Ejva, fl-imkien. Dik oħra kienet naqra interessanti, ovvjament xtaqt li nisimgħu dak li tlabnija, taħbita mal-bieb, raqattu sax tiġri. Nisperaw tara jxnina. Xtaqt nisma' taħbita, issa bil-garanzija li kif jit fil-kamera Mirko nibdew nżarmaw nisimgħu xi ħaġa. Kull tip ta' taħbit. Imma s'issadna ma smajna xejn. Ir-rempod llum ġibni ħal xejn għax ma m'għamilx ħoss wieħed, mhux bħal meta għamilna
l-investigazzjoni ġo dik id-dar privata dika kienet dikinar rempot impressjonani kemm daq. U jirrespondina. Tandaq li ħsebtu għadda moħħi. Anki jien. Inakkat. Sinjal tajjeb ukoll, ta' ġifier sinjal li huwa ġenwin. X'kieku joqgħod għal xejn, kien joqgħod idoq il-lejla. Jaħdem. Sa ċertu xtaqtu daq, imma kieku joqgħod idoq għal xejn. Jaħdem għax Tara ġifieri mhix għadu konna nisimgħuh u konna narawh. Però fl-ebda ħin m'għamel sinjal wieħed. Mela ħanajdilkom ħaġa oħra. Qabel ma nitilqu. Ħabbat lill-bieb. Għalaq li ħalqi. Ħabbat lill-bieb. Jekk tħabbat lill-bieb nitlaq minn hawn kuntent illum. Ħanitfidi jara. ħanħabbat lek jien. Tlaqna. Daqshekk. ħabbat. Għal xejn.